Is-sibt fil-għaxija kien organizzat b'suċċess l-avveniment One Tribute. Serata meqjusa bħala ċelebrazzjoni u apprezzament lejn it-talent artistiku, mużikali u ġurnalistiku lokali. Spikka rikonoxximent li nata lill-mistieden speċjali tas-serata, it-Tanur Malti Joseph Kalleja, bil-preżentazzjoni ssirlu mill-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat u mit-Chairman ta' One Productions Jason Micallef. Jason Micallef ippreżenta wkoll rikonoxximent lill-Reat Soppardi, il-persuna li kienet hemm sa mit-twaqqif tal-istazzjon u matul l-20 sena eżistenza ta' One Radio. Mill-kamp mużikali ingħataw Jeffrey Portelli, Tony Camilleri, Franz Baldacchino l-Budaj, Ira Losco, Glenn Vella, Tenisha, Paul Giordamaina, Il Bajzo, Mary Rose Mallia, Winter Moods, Renato, Mary Spiteri, Maestro Archibald Mitzi, Maestro Paula Bela, Maestro Dominic Gallia, Ray Mahoney u Vince Laus. Kantajt, irġivejt l-award u laqawni bħiġarom, vera nir-ingrazzjom, mux minn qalbi ta' mill-iħned, vera nir-ingrazzjal kullħat. Jina programmi tijaj għatma kelli, pero dejjem ġejt mistidna l-intervisti u da' kollu li dejjem stajt nati, kont intiħ, għad nintiħ u nibqantiħ, mux sallu, sa' kemm immut. Matul is-serata prezentata minn Mariella Xerri, irċevew ukoll rikonoxximent għall-ħidmithom Lino Grek, il-ġurnalist Felicia Jus, il-ġurnalist sportiv Mario Saliba, kif ukoll il-president ta' One Club Alfred Ketkuti. Kienet ukoll premjata l-kanzunetta Marigold bħala l-aktar kompożizzjoni lokali popolari interpretata bil-lingwa Ingliża. Id-diska li hemm tibda personali hija xi ħaġa tiegħek u meta n-nies jagħmluha tagħhom issir xi ħaġa ħafna ikbar milli kienet huwa soddisfazzjon li ma tistax tispjegah, ovvjament. Il-ħidma soċjali mwettqa mill-fond problemi tal-qalb kienet ukoll rikonoxxuta. Joanna Jus tirċievi mingħand il-mara tal-kap tal-Oppożizzjoni Michel Muscat it-trofew fil-forma ta' mikrofonu maħdum lokalment fil-ħġieġ. Alfred Zamit kien ivvotat bħala l-aktar preżentatur popolari mis-semmija ta' One li wħud minnhom kienu preżenti għal din is-serata. Ifisser kollox għalija, nisbaħ minn filgħodu, sitt mal-inqum, niftaħ ir-radio, il-programmi kollha vera eċċezzjonali. Jakkumpanjaw id-diversi artisti lokali li ħadu sehem fl-ispettaklu mtella għal din l-okkazzjoni kien hemm orkestra taħt id-direzzjoni ta' Maestro Sigmund Mifsud.